Fl-2007 YouTube nieda l-Partner Program u minkejja li Malta kienet ilha membru tal-Unjoni Ewropea għal 3 snin, pajjiżna kien esklus mill-programm. F'intervista ma' One News, Fabian Borch, il-fundatur ta' Creators Malta, spjega kif din l-inġustizzja baqgħet hemm u kienet propju bintu li ħajritu ssir xi ħaġa fuqha. Innota kif dan il-programm jista' joffri karriera u futur għal ħafna, inkluż uliedu, u għalhekk beda petizzjoni f'Settembru li għadda. Minnum fih, għat issa, di kif sa nwassala, kif sa nasal bija, għax qed nitkellmu fuq l-ikbar organizzazzjoni globali ġifiri ta' internet li għaw. Kif sa neħendilja l-Google, jiem minnaħat jgħaj, x'jistgħu jagħmlu li kif jistgħu jattakkawni u affarijiet minn daw. Allora żgħid strateġija u tattika biex nibda nifresh lajta u lajta wkoll fl-istess ħin inġib anke l-endorsement tal-gvern fil-fatt biex jibbekjani iktar fuqha. In-nota li ma kienx faċli anke fid-dawl ta' dak li kien għaddej f'pajjiżna, iżda fi ftit minuti kiseb l-appoġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat biex imbagħad ingħaqdu wkoll diversi membri parlamentari, il-membri parlamentari Ewropej Maltin u anke l-President ta' Malta. Is-Sur Borch spjega xi jrid ikollok biex tkun tista' tapplika għal dal-programm. Kollhom 4,000 view hours jgħidulhom, il-video saħħu nkunu dderu 4,000 darba mod kollettivament fi żmien sena u jkollhom 1,000 subscribers. Da jista' jkunu eligibbli biex ovvjament ikunu jistgħu jagħmlu riklamar fuq il-sistemi tal-YouTube stess, ġifieri fin fuq il-video saħħhom u pratikament tgħid fin trojtu lejn il-sit tal-channel stess. Dan it-tip ta' finanzjament seta' jsir għal min ma kienx eligibbli għal YouTube Partner Program permezz ta' Multi Channel Networks. Madankollu l-ammonti kienu ferm baxxi. Fejn dawn jikkreawlhom il-monetization għal-riklami li qed jipprovdu fuq il-channels tagħhom, imma biss issa timmaġna l-persentaġġ huwa kompletament differenti tal-qlieħ għax inti għandek ħafna terzi persuni, għandek fattur ta' middleman, administration costs u affarijiet minn daw sakemm fl-aħħar jaslu l-flus. Fost l-argumenti li juża s-Sur Borch kien hemm li Malta tinsab fost l-ogħla pajjiżi li jagħmlu użu minn YouTube. Għaldaqstant ma kienx tagħmel sens li konna esklużi meta pajjiżna huwa fost l-iktar li kabbar il-viewership tal-filmati. Bekk issa l-Maltin għandhom level playing field mal-kumplament tad-dinja u se jkunu mejjuna biex isostnu lilhom infushom. L-ispejjeż biex tagħmel content creation huma kbar, dat itqis irid ikollok green screen f'ħafna drabi, cameras, editing suite, liċenzji tas-software, tixtri rights biex uża l-mużika, biex uża l-background music, ġifieri hemm spejjeż involuti. U skont il-fundatur ta' Creators Malta, jaħseb li dan jista' jkun settur ekonomiku ġdid għal pajjiżna? Da huwa dħul ta' introjtu ġdid anke għal pajjiż. Għax ovvjament li huwa taxxabli ovvja dejjem, apparti li l-bniedem jagħmel il-ħtiegħu daw jisu letteralment job normali. Plus, lek inti qed tikber anke u qed tissaħħaħ lilek innifsek jiġifieri fuq YouTube u tkun iktar frekwenti, dawn nibdew naraw anke l-ħolqien ta' jobs oħra. Sallum il-ġurnata hemm eluf ta' Maltin li għandhom iċ-channel tagħhom, channel li bdew bħala passatemp. Iżda jekk jaħdmu bil-aqal jaf ikollhom l-istess xorti li kellu ħadd ieħor. Hemm min ġifieri speċifikament, esklużivament jgħix fuq l-introjtu li jagħmel mill-Google. Ġifieri letteralment hija l-karriera tiegħu huwa minn fuq YouTube. Il-videos li qed ipoġġi online u ovvjament il-Google qed tibgħatlu l-flus tar-riklamar li tiġib. Permezz ta' dal-programm se jkunu jistgħu jibbenefikaw mhux individwi biss iżda anke għaqdiet u organizzazzjonijiet.